F'temp mill-isbaħ, il-Kapitani Maltija ngħatat il-ħajja mimmijiet ta' tfal libsin kostumi koloriti kif ir-Renju tal-Bluqa jinsab fl-aqwa tiegħu. Eluf ta' Maltin u anke turisti mlew it-toroq tal-Belt Valletta s-Sibt filgħodu sabiex attendew għal attivitajiet li kienu organizzati għall-Karnival ta' din is-sena. Entużjażmu, brio, karrijiet u kostumi. Għal ftit ħin it-tfal bl-immaġinazzjoni u l-kreattività jitrasformaw ruhom ukoll f'dak il-karattru preferut u favorit tagħhom. Iltqajna ma' diversi tfal li ddandnu b'kostumi mimlija l-willi. Uħud kienu miksija minn rashom sa saqajhom, libsin kostumi elaborati. Oħrajn, jew minn jeddhom, jew blajnuna tal-ġenituru l-eżiż tagħhom, għażlu kostumi tradizzjonali li jirrappreżentaw il-milja ta' karattri popolari li jispikkaw fil-fantaxjenza, it-televiżjoni u kodba ta' tfal. Iltqajna ma' Barbie. Ta' Barbie. U anki tnejn. Għaliex jogħġbok l-iżjed? Il-kostumi. Kull sena tilbes ta' xi ħaġa? Sena l-oħra ta' xi Ta' cheerleader. Ma kienx jonqos li ltaqgħu wkoll ma' xi cheerleader u Pikachu u rappreżentanti minn spettru komplut ta' supereroj. Spider-Man u Doctor Strange, Batman, Hulk. Xi jagħmel da Captain America? Sonic the Hedgehog li skonda nitfajjel huwa karattru ferm ħafif fuq saqaj. Jiġri bis-saħħa. Dan it-tfajjel għalinna li veru joġbuh il-karattri ta' ninja u hemm minnieħ. Iltqajna wkoll mal-verżjoni femminili ta' Superman. Il-karattru minn Money Heist. U għal darba darbtejn u anki iżjed, il-maħna l-karattri minn Harry Potter. Feġġew ukoll ta' prinċipessi. Kelli xew tal-iskola u kelli żdan il-vestu Fairy Godmother. U saħan sitra anki prinċipessi fuq l-iskuter. Minkejja li l-maħna wkoll diversi subin u bniet libsin ta' pulizija, iltqajna wkoll ma' uffiċjal tal-Korp tal-Pulizija li mal-kollegi tiegħu kienet jikkoordina inizjattiva li rritornat din is-sena u li permezz tagħha tqassmu ċpipet li tfal biex fuqhom jiktbu isem u l-kuntatt tal-ġenituri f'każ li jintilfu. Ikollhom maridhom jew malenki il-contact number tal-ġenituri u biex jinstabu as soon as possible. U fl-aħħar nett, fil-baħar ta' Briju, irnexxinna niltaqgħu wkoll ma' tfajjel li ddeċida li jilbes l-iżjed kostum faċli possibbli. Tiegħu innifsu. Ta' football player. Il-futbol? Nagħmel.